Waqt intervista li kellu fuq l-Istazzjon 1 il-Prim Ministru Robert Abela tkellem dwar riforma internazzjonali b'rabta mas-sistema ta' tassazzjoni għal kumpaniji b'turnover globali ta' aktar minn 750 miljun euro, maħruġa mill-Organizzazzjoni għal Kooperazzjoni u l-Iżvilupp Ekonomiku l-OECD. Fil-fatt hekk kif hawn madwar 10 kumpaniji ta' din ix-xorta f'Malta se jkun permessibbli li l-kumpanija tħallas din it-taxxa f'pajjiżna. Permezz ta' dan id-dħul sostanzjali ġdid pajjiżna se jkun jista' jibqa' jinbotta s-sostenibilità tal-miżuri li dan il-gvern qiegħed jimplementa. Kellna żewġ għażliet qudiemna. Aħna nistgħu ngħidu Malta tibqa' tiġbor il-5%. Imbagħad il-pajjiż ieħor li fih il-kumpanija jkollha l-oriġini tiegħu jiġbor l-10% l-oħra. U aħna għadna x'jaqbel għal pajjiżna. Mhux li nagħmlu l-introduzzjoni ta' liġi dik l-għamilna fil-kabinet din il-ġimgħa li tippermetti u tagħti l-fakultà u jaqbillhom dak l-10 kumpaniji li jħallsu il-15% kollha ġewwa pajjiżna. Il-Prim Ministru nnota kif il-budget li ġej se jkun l-aqwa wieħed li qatt kellu pajjiżna, minkejja li pajjiżi bħal Franza u l-Ġermanja jinsabu f'sitwazzjoni ta' instabilità politika u saħansitra mhumiex kapaċi jsostnu l-welfare state. Dr. Abela żied jgħid kif it-tissieħ tal-pensjonijiet, il-grants u l-benefiċċji waslu sabiex l-ekonomija tiġġenera l-ġid u tkun tista' tinvesti. Dan anke fl-isfond li l-kandidati għall-elezzjoni tal-Kap Nazzjonalista huma favur li l-Gvern jidħol għal partiti fil-finanzi tagħhom bi bejlaw ta' skapitu tal-fondi mogħtija sabiex itejbu l-kwalità tal-ħajja tan-nies. Mistoqsi dwar il-preferenza tiegħu fl-elezzjoni għal Kap Nazzjonalista, Dr. Abela qal li ż-żewġ kandidati bijaw irwieħhom lill-estremisti fih dan il-PN. L-estremisti tal-Partit Nazzjonalista huma dak li ħibqgħu imexxu ċara ż-żewġ kontestanti bijaw ruħhom lill-estremisti tal-Partit Nazzjonalista u dak ma jawgura tajjeb xejn għall-oppożizzjoni nnifisha, però dak fl-aħħar mill-aħħar huma affarijiet interni tagħhom. L-enerġija ta' dal-partit, ta' dak il-partit hija effokata ċara fuq kull kemm jibdlu kapijiet kull tant żmien. Aħna il-fokus tagħna ewlieni jibqa' fuq kif se mmexxu lil dan il-pajjiż il-qudiem fit-triq tal-progress soċjali.